taqtija tal-poplu Malti hija kontra il-Kostruzzjoni, kontra min qed jabbuża għax huwa bil-poġġut ma' xi politiċi u nies li għandhom influenza li qed jisirqu art il-poplu jew jieħdu art il-poplu, ikerħu lil pajjiżna, ikissru it-tradizzjonijiet tagħna, dawn huma l-edewwa tal-poplu Malti. Dawn huma l-edewwa illi aħna li tant issilitna biex akkwistajna il-ħelsien minħabba dawn in-nies illi qed ikkissruna saħħitna, ikkissruna l-but u jiġu jippruvaw ibellaw ilna illi grazzi għalihom l-ekonomija qiegħda tikber, x'ekonomija qiegħda tikber. Qiegħda tikber f'dal-ħmieġ, f'dil-kostruzzjoni, f'dan it-tkissir fuq saħħitna bit-tniġġis illi hawn bloli tal-ħajja, dawn in-nies qegħdin jaħsbu fil-poplu Malti dini għal-gwerra li l-poplu Malti qed jiġġieled bħalissa u sfortunatament min qed imexxi il-pajjiż il-dawn in-nies qed iħallihom idaħħlulu fejn iridu jdaħħlulu. Ġifieri il-ġlieda preżenti tal-poplu Malti wara l-indipendenza, il-ħelsien, il-ġlieda kontra dottrina oppressiva tal-Knisja hija x'inhija klassi politika li qed titnawwar dejjem iktar bil-korruzzjoni. Il-ġlieda hija il-korruzzjoni u r-rejba li hemm b'dan iż-żwieġ infami bej il-politiċi u dawna il-kostrutturi, dawna in-nies illi għandhom il-kuntatti, is-swaba tagħhom tal-qarnita li imorru lek Kastilja pereżempju, u wara Kastilja jkun hemm xi van mimli xampanja jew whisky u dana. Juruk il-wiċċ li aħna qed ngħinu biex niżviluppaw il-Malta tagħna, mentri fil-fatt il-Malta qed ikerħuha. Il-Malta qed ineħħu dak l-ispazju hu n-nies ta' Pembroke, hu n-nies fej qed jitilgħu dawn it-torrijiet bħal imrieħel, mhux il-bot minn fejn qegħdin hawn inti u jien John bħalissa, dawn n-nies illi jingaġġaw kostrutturi li ħafna minnhom mhumiex professjonali u kellna traċedja. It-traċedja bħal dal-ġuvnot Sofija ta' 20, dik it-traċedja tara fi Flerderi ċnagen sħaħ nizlin u Alla jbirek ma smajna xejn iktar ġewwa ġara dana il-każ, l-abbużi li qed isiru u mbagħad għax għandek il-flus tirranġa mal-awtorità tal-ippjanar korrotta, ineffiċjenti, imneżża minn kull professjonalità jitqulek waqt li jkunu qed ibossu bl-intina tagħhom biex joħorġu permessi ħalli dawna in-nies ikunu jistgħu jistanew. Fejn huwa l-interess tal-poplu tagħna? Għalfejn iġġilidna biex aħna inħlisna mir-rabta minn mal-Ingliżi? Għalfejn middu Mikil Xerri u sħabu meta dan rid jikkonfoffa ħalli inħi il-Franċiżi mill-Belt Valletta u mbagħad il-Franċiżi xkubetjawhom? Għalfejn mietu dawk l-erba' Maltin fis-7 Ġunju tal-1919? Għalfejn Domintov u Borċ Olivier iġġieldu biex aħna ħadna l-ewwel indipendenza monarkika fej bajna fil-fatt nilaqgħu s-sorm ta' reġina Ingliża, imbagħad kellu jkun Domintov li għal dan l-imbarazz inneħħuh Malta hija tagħna, nitkellmu ma' min irridu, nitkellmu mal-Libja, nitkellmu maċ-Ċina, nagħmlu alleanza illi ma tkunx non alleata, jiġifieri ma nilaqgħu sorm ħadd, iġġilidna biex ġibna jum il-ħelsien u da bir-rispett kollu lejn kulħadd. Imma issa il-poplu tagħna, il-poplu Malti wawċi sar skjav ta' daw l-iżviluppaturi. Mela, tlaqna?